San Ġwan, Fgura, Zebbuċ, Pawla, Rendi, Ħalbalzan, Birkirkara, Ħallija, Zejtun u San Ġiljan kienu ħut mill-lokalitajiet li semmew il-ġurnali u li fihom waqt il-purċissjonijiet tad-Duluri saru messaġġi kontra id-divorzju. Dawk li attendew għal dawn il-purċissjonijiet kienu suġġetti għal messaġġi kontinwi favur il-familja u kontra d-divorzju. Il-ġurnali lokali rapportaw li n-nies preżenti stmerrew il-fatt li l-Knisja użat attività tal-massa bħalma il-purċissjoni tad-Duluri biex tgħaddi messaġġ kontra d-divorzju. Huma qalu li l-mod li biħsaru l-affarijiet jagħti xifhem li kollox kien orkestrat. Intant stħarriġ li sar mill-ġurnal illum jikkonkludi li 50 sena wara l-impożizzjoni tal-interdett, il-Knisja tmamliġ biżżejjed biex tfejjaq din il-ġerħa. 41% qalu li l-Knisja m'għamlitx biżżejjed biex tbatti l-ħsara li saret bl-impożizzjoni tal-interdett, filwaqt li 23% qalu li l-Knisja għamlet biżżejjed. Il-maġġor parti li rispondew għal dan l-istħarriġ qalu li llum il-ġurnata il-Knisja hi politikament newtrali miż-żewġ partiti ewlenin.